F'lukanda ewlenija f'San Ġiljan tibdel t-tieni edizzjoni tas-Summit tal-Blockchain u l-Intelligenza Artifiċjali. Laqgħa ta' livell dinji fejn mal-5,000 persuna fosthom professjonisti u akkademiċi fil-qasam tal-blockchain setgħu jaraw il-passi li kompla jieħu pajjiżna f'dan is-settur fl-aħħar xhur. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri saħaq li dak li wieħed pajjiżna fl-aħħar xhur qed jitwettaq. Semma kif minn Novembru li għadda wara li daħlu fis-seħħ it-tliet liġijiet relatati mal-qasam tal-blockchain, beda perjodu ta' sena sabiex ma' 800 kumpanija tal-blockchain jibdew jinnotifikaw lill-Awtorità Maltija għas-servizzi finanzjarji bl-interess tagħhom li joperaw f'Malta. L-interess huwa kbir, ġi dak iż-żmien kien hemm il fuq minn 800 kumpanija li nnotifikaw li diġà kienu qed joperaw. Ovvjament ma jfissirx li 800 kollha ħajġibu liċenzja xi l-proċess tagħna huwa wieħed rigorus ħafna, però aħna rridu l-aqwa kumpaniji li jkunu hawnhekk. Xkembri spjega kif l-aħħar sentejn il-Gvern ma waqafx biss fuq il-blockchain, iżda beda jaħseb fuq sma innovattivi oħra bħall-inizjattivi dwar l-ispazju u l-istrateġija mħabbra dwar l-e-sports. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Malta kienet l-ewwel pajjiż li daħlet qafas regolatorju għas-settur tal-blockchain. Spjega li fl-aħħar ġimgħat l-MFSA u l-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali bdew jagħtu l-ewwel liċenzji lill-individwi f'dan il-qasam bħal Virtual Financial Asset Agents u Systems Auditors. Dan qed iwassal għal interessi kbar f'pajjiżna minn kumpaniji tal-blockchain. Saħaq iżda li l-pass li jmiss f'din it-triq ta' innovazzjoni diġitali hija l-intelligenza artifiċjali u qal li din se twassal biex jinħolqu servizzi li llum il-ġurnata għadna ma ħlomniex bihom. AI enables for a more efficient and accurate service of everything around us. And in the future will even allow for new types of services that we cannot yet envisage. Il-Prim Ministru temm jgħid li pajjiżna se jkun fuq quddiem li jixpruna dħul ta' teknoloġija mhux biss għall-Maltin iżda l-Ewropa kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.